Il-Partit Laburista jifem li l-Kacċaturi u l-Nassaba u ser kompli ikollu pozizjoni ċara u onesta dwar il kaċċaw l-Insip. Saħqed dan il-President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Attart flaqa bejn il-Federazzjoni Kacċaturi Nassaba u Konservazzjonisti u l-Partit Laburista. Dr. Attart saħed li danu rifless fil-ħidma li saret issa u kifu kol fil-proposti tal-Partit Laburista għal dan is setture Waqdin il-laqa fit ċentru Nazzjonali Laburista saret diskussjoni fuq numru ta' inizjattivi li se jkunu jistgħu jiġu implementati jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Intqal kif dawn l-inizjattivi um u msejsa fuq ir-rispett lejn il-prattika ta' eluf ta' dilettanti tal kaċċaw l l-insib b'rispett lejn l-ambjent naturali u l-ħarsin tal-liġijiet Maltin u Ewropej. Il-President tal-Partit Laburista għalek li fil-waqt li zidċi proposti dwar il-kacċa u l-insib fattentat ta' damage control u verżjonijiet varji tal manifesta elettorali, il-proposti tal-Partit Laburista tfasslu wara li saru diskussjonijiet meħtijġa. Dawn id-diskussjonijiet il maddejn u baqaw għax il-Partit Laburista jirrispetta il l-kacċaturi u l nasaba Maltin u Għawċin temmettej Dr. Ramona Tart. F'din il-laqa jakkumpanjaw li l-President tal-Partit Laburista kien hemm il-Ministru għal Għawdex Klint Kamilleri li ju responsabbli mill kacċaw l-insib u kif ukoll il-kandidata l-elezzjoni ġenerali Dr. Alicia Buġeja Said.